Il-bira qabel marqat terġajt bat il-ktib kif għatlek. Ġenwinament, meta qrajtu xi 10 snin ilu, kien wieħed minn dawk il-kodba li taqdu u diffiċli tnislu għax hija l-istorja ta' pajjiżek. U kont kważi kont insejt li qiegħed hemmhekk fil-librerija tiegħi insomma u tat li l-opportunità l-bira bil-lejl qatt naqra rġajt partijiet minnu. Nasab prosi tagħmel biċċa xogħol. Grazzi, biċċa xogħol tajba. Napprezza. Mela, għalfejn ktibtu? Qed noħu gost li għamilt li dil-mistoqsija x'kont se ngħidlek. Di l-ewwel waħda li oġbitek? Ħanajdlek, vera mistoqsija importanti. Ġan, jiena ktibtu għaliex jien għextu. Jien it-tmeninijiet għextom. Għextom. Daw l-avvenimenti li ktibt fuqhom jien, daw għextom. U jiena ħassejt xi ħadd irid jiktibhom. U jiena kont naf li ħadd ma se jiktibhom. Jiena kont naf li f'dis soċjetà kif illum ħadd ma se jkollu il-kuraġġ forsi illi jiktibhom u li jsemmi l-ismijiet u li jippubblika r-ritratti u li ma jiddejjaqx jikkonfronta n-nies u li jmur jintervista l-żewġ partijiet meta dom ħajjin u da s-sabiħ ta' dal-ktieb li jiena intervistajt in-nies meta kienu ħajjin. Mhux meta l-mietu l-istorja tinbidel. Dal-ktieb naħseb ilu pubblikat, naħseb ilu 15-il sena, 20 sena. Tajjebek? Issa, għamiltu għax verament ħassejt li s-soċjetà għandu jkollha dokument illi jikkonferma dak li ġara fl-80s. Fl-istat polizjesk, jien affukajt fuq l-element ta' pulizija. Jien qed noħu gost li inti interessa ħafna dan il-ktieb, ħafna intervistawni dwar dan il-ktieb, però noħu gost li kolli il-mistoqsijiet ta' ċertu konfront fuqhom, il-għaliex. U waħda mir-raġunijiet kienet biex fis-soċjetà biex il-ġenerazzjonijiet tal-lum u l-ġenerazzjonijiet żagħżugħa ikollhom dokument li jistgħu jagħmlu referenza lih meta jridu u jgħidu isma' hawn 650 paġna ta' inkjesti, ta' xhieda, ta' intervisti biex is-soċjetà ikollha dokument li jitkellem dwar l-istorja. Ħafna nies forsi jaraw da partiġan għax ktibtu jien għax dihone mill-Partit Nazzjonalista. Le, hawnhekk għandek intervista ma' Karmenu, hawnhekk għandek intervisti ma' nies minn Workers Union, hawnhekk għandek intervisti ġan ma' nies li kienu żejtun fuq in-naħa laburista u għandek persuni. Mill-intervisti li qrajt li kienet affaxxinanti ħafna kienet tal-Indjan. Ekku. Isu u dik li l-istess esperjenza meta ltqajt ma' Semmi Mejla illi għalih ma kienx ħostet jagħmel xi ħaġa ħażina. Ma dak il-ħażin. X'taħseb li kien jinċita għal dawn nies ikunu violenti? Mela, l-ewwel nett għaliex daw kienu kontra l-Partit Nazzjonalista bla skrupli. Daw kienu litteralment nies li jwettqu terrorizmu politiku. Terrorizmu. Ma x'kien jinċentivaħ nixtieq nifhem li jekk tifhem. Illi daw sempliċiment ma ridux illi il-Partit Nazzjonalista jerbaħ l-elezzjoni. Daw ma kienux jaċċettaw illi fil-pajjiż għandu jkunaw partit politiku il-Partit Nazzjonalista. Daw ma kienux jaċċettaw, daw kienu jaħsbu li fiż-Żejtun, pereżempju, il-Partit Nazzjonalista ma jistax jidħol. Ma jistax ikollu każin il-deputati. Tini ċans, daw ma kienux jaċċettaw il-deputati nazzjonalisti jidħlu l-Parlament. Inti taf il-deputati nazzjonalisti għamlu żmien ma jidħlux il-Parlament mis-Central Bib, mis-Central Door, kienu jidħlu minn Merchant Street. Għaliex kienu kun hemm daw il-bravi, daw, illi kienu ikissrulhom il-karozzi, isawtuhom barra mbagħad jakkreduhom ġewwa l-Parlament. Tista' tini raġuni ideoloġika li tkellmu dwarha ċertu nies meta kienu ideoloġija, x'ideoloġija? Ideoloġija għax twaqqaf fil-oppożizzjoni milli dak kważi dittatorjat. Ma temmenx ġifieri li huma kellhom din l-idea. Ħana millek l-argument biex ta' x'jista' jkun. Jista' jkun ħafna affarijiet. Waħda tkun ħuliganizmu sempliċi. Biex ta' bħal Millwall u l-West Ham. Aħna l-Millwall tom il-West Ham ġejjin hawnhekk biex nkissru biex ta' nimminaċċawkom. U mbagħad hemm l-idea ta' l-ideoloġija li forsi jgħidulek storikament il-Knisja u l-business class u l-aristokrazija f'konfofa ma' Ġorġin dejjem oppressat il-parti iktar fqira, aktar deprivata tas-soċjetà u f'dak il-każ il-politika tax-xelluk
bħal mablet f'ħafna postijiet fid-dinja, kienet tadvoka, xellugin qatlu l-Aldomoro per eżempju, kienet tadvoka for armed struggle. Huma kienu jħossu rezonanza li huma kienu qed ikunu ideoloġikament kongruenti mal-bqija tax-xelluk. Qed insaqsi lilek, x'taħseb li? Nassigurak li ma kienux jagħmlu dawn l-argumenti profondi. Daw sempliċement fis-sebgħinijiet ma kienux jaċċettaw li f'dar partit f'dar pajjiż kienaw il-Partit Nazzjonalista li kien għadu kif l-elezzjoni ta' 71. U mis-sebgħinijiet bdew jattakkaw bl-aktar mod violenti u kattiv. Daw ġest nis perversi, jettajt? Daw nis li għalihom, daw ma nafx jekkux perversi, ma nafx il-kelma perversi jiex laħjar. Psikopatiċi, imma daw għalihom. hooligans. Daw huma terroristi kienu, għax l-lum nassigurak li madomx ta' kienu terroristi tal-politika. Ġvir min kien il-belt stradarjali attakka lil George Bolċolovir bin fuq il-bejt tal-Bank of Valletta, ħdej il-Kazil Laburista, bit-tappiri u bil-patata minn li xfafar, John, qed tifhimni? Jew inkella l-pulizija li fis-sebgħinijiet kienu jisparaw fuq in-nazzjonalisti u kienu jitfaw id-drenaġġ fuq in-nazzjonalisti. Il-belt, għax qed jagħmlu dimostrazzjoni, tista' tispjegali x'raġuni ideoloġika hemm wara di, sempliċement nuqqas ta' tolleranza, nuqqas ta' aċċettazzjoni politika u mibeda. Però daw l-affarijiet jistgħu jingħadu, fis-sens pereżempju jingħadu t-Taliban, l-ISIS, sewa, daw jagħmlu ħafna affarijiet bħal daw u għar ħafna. Imma huma motivati, imma jagħmlu ħafna affarijiet li huma violenti huma Ġan, taf li ma nafx huma motivati mill-ideoloġija ġifieri. Jien ma nafx inwieġbek ta' għax jien ma nafx x'seta kellu f'moħħu dak ix-xaħat illi fiż-żejtun fl-87 ma ħallix in-nazzjonalisti jivvutaw. Joħodlu l-voti sawtu, jitfgħu mal-art. Tajjeb, il-Spiro Camilleri. Il-familja joħdulhom il-vot, John, jivvotaw huma lihom ta' taf x'qed ngħidu. Inti ġieli rajtu Football Factory pereżempju jew Green Street Hooligans? Le, ma da mhux hooliganizm tal-futbol ta' Le, ma forsi. Le, ġan. Kultant tingħat illi nittrattaw il-politika bħala żewġ ġibiet tal-futbol. Ġan. U dan huwa l-espressjoni kienet violenza approvata mill-Istat. Għaliex meta tkissret il-Kurja minn nies tal-Partit Laburista u ħaddiema tat-Tarzna, tajbek, il-Prim Ministru Laburista taf xareċ jgħidu. Erba, u daw l-aristokrazija tal-ħaddiema, l-elit tal-ħaddiema ta' għax illum nitkellmu dwar l-elitisti, da kien qallhom l-elitizmu tal-ħaddiema ta'. Iġveri meta tkissru id-Dar Teddy fis-79, tkissret id-Dar Teddy ta' tajjeb jekk intajtek dettalji l-bieraħ dwar kif tkissret id-Dar Teddy ta' bil-familja f'ġieħ is-sewwa. Tkissret id-Dar Teddy bil-familja ġewwa ta'. U tittajli li hemm ideoloġija, kien hemm biss sistema ta' kif toppressa l-oppożizzjoni biex tbeżżaħħa, biex twerwira u tipprova tkissirha. Huma affarijiet kollha ħafna u kompletament kontrihom. Imma jistgħu jkunu ideoloġikament motivati. Jiġifieri li inti jkollok sistema ta' kif jitkissru l-każini kollha. Wieħed wara wieħed. Mhux sistematika. Mhux il-mistoqsija. Jien qed nifhem dak li qed nipprova nissepara fl-argument tiegħek huwa li affarijiet l-iktar affarijiet ħorox u meta qed li l-istorja ta' Dar Teddy swidit li qalbi u domt naħseb ħafna fuq mbagħad terġa' tmur tirrakkontajta. Hija ħaġa kera u għal-ħares terġa' tiġi fis-soċjetà tagħna. Però naf ħafna affarijiet li huma koroħ ħafna li huma motivati ideoloġikament. Ma dik ma kienx motivati ideoloġikament ta'. Dik kienet motivata mill-fatt biss illi kien hemm dal-grupp illi kien grupp kbir dan. Kbir ma naħstax grupp li seta' jiġi kontrollat mill-pulizija faċli. Daw identifikabbli kienu ta'. Da kulħadd jaf min huma ta'. Da kulħadd jaf min huma ta' m'għandix għalfejn noqogħdu nsemmu smijiet ta'. Daw kienu. Fil-ktib semmejthom. Fil-ktib, daw hemm ir-ritratti, hemm il-filmati, da kulħadd jaf min huma. Baqgħu jagħmlu il-vjolenza mis-sebgħinijiet. Sal-aħħar tas-sebgħinijiet, sal-86, 87 u anke wara ta'. Da kieku l-pulizija qabdet in-nies li l-Partit Nazzjonalista li jgħid fejn akademi kien qed isemmilhom isma' arrestawh lil dak, arrestawhom. Kieku ma kienx ikollna l-qtil, kieku ma kienx ikollna l-vjolenza, imma l-pulizija kienu kompliċi. Il-pulizija kellha u se nuża l-kelma eżatta, l-iskwadristi li jagħmlu l-frame-ups.
l-iskwadristi li jittorturawk id-depo ġan. Jittorturawk billi tuk xebat enormi u jġaluk tiffirma sqarrija falsa u jagħmlulek frame up id-depo. Jaħdulek il-karozza u jpoġġulek il-bombi fihom. Li kienu jkunu jaqblu ma' bombi li jkunu saru biex teħelint. Fuq Partit Nazzjonalista, daw nsemmihomlok. M'għandniex għalfejn nsemmu smijiet għax issa żmien. Imma din l-istorja u ma nistgħux inwarbu din l-istorja għaliex għaddejna minna. U hemm il-fatti Ġon, hemm is-sentenzi dwar il-qorti. Ma nixtieq naqbdu l-istejjer. Semmi Però nixtieq naqbad nixtieq nagħmel konklużjoni għal dal kapitlu ta' għaxin affaxxinani xi motiva il-ġaħat jagħmel għat-teħżija. Għatti evidentament krudili, jekk hiex sempliċement patoloġija tal-moħħ li din timmanifesta ruħha finġiba soċjopatika. Jekk hux kilba l-poter, jiġifieri li inti pereżempju jkollok isir qisu dan l-arranġament informali bej politiċi li daw irridu jibqgħu fil-poter. U għandhom bżonnhom il-daw il-terroristi. U jafu li daw il-terroristi huma naqra tafna u hooligans jieħdu gost li kieku kienu Ingliżi jekk kif qed ngħidlek imorru l-ground u jgħodu jaqlaw l-inkwiet. U jsir dal-arranġament mela bejn xi ħadd li ħajuża l-vjolenza biex ikompli jistana jibqa' politikament b'saħħtu, bat għandek dawn in-nies li sempliċement iħobbu l-vjolenza li faċli tiżra fihom it-tribalizmu ta' aħna u huma. U di li forsi jekk tixtieq tagħtini konklużjoni għax taħseb li jimmotiva. Jien naħseb il-Partit Laburista ħalla fih tikber faxxa li mhux żgħira ta' nies li kienu jemnu illi il-vjolenza hija aċċettabbli biex tasal fejn trid. Fin-1958 il-Partitari Laburisti ħarġu u ħarqu l-ases u jfakruha. Ifakruha. Jiġifieri, għataw min ifakkar l-imblokka l-portijiet. Ifakkara meta kienet xi ħaġa negattiva. Jiġifieri hawnhekk qed nifhem l-argument tiegħek. Imma dan li ġara kien illi fis-sebgħinijiet ingħaqad dan il-grupp b'saħħtu fil-Partit Laburista ma' grupp ta' pulizija illi xogħolhom kien jitterrorizzaw lil kull min kontra l-gvern. L-żgħażagħ ambjentalisti, ix-xaba li qalaw il-tan-numri għax kienu joħorġu jipprotestaw il-tan-numri, l-attivisti illi marru l-belt jipprotestaw għax iridu l-ilma fl-ejti spiċċaw sawtuhom. Lil kull min kien. Jekk kien jiġi politiku barra lil Massimo Gorla. Massimo Gorla kien politiku Taljan, ġabu l-Partit Nazzjonalista Malta biex jitkellem f'meeting ta' Ali, tajbek, keċċeħ minn Malta u miljawna mad-dinja kollha ta' tajbek. Iġifieri hawnhekk kien hawn stat li kien riesaq lejn tkissir ta' demokrazija. Jiena semmejtu libertà medda. Il-kelma medda naħseb illi kien illi hija soft wisq. Għax ma kienx medda, għax min kien torturat id-depo, min inqatel il-gudja, tajbek, il-libertà tiegħu intilfet ġan. Untilfet ta' vera, min kien ifrejmjat u forsi il-frame up stajjeb nispjegawhom ta' il-pulizija involuta kbira ta' biex nifhmu minn fejn tlaqna, Ġon. Mela tlaqna.